Għanna grupp parlamentari mġeddet maqut u b'saħħtu hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'kollegament telefoniku l-ħadd filgħodu fuq il-mezzi tax-xandir ta' net b'reazzjoni għall-ewwel ġimgħa miftuħ mill-ġdid tal-Parlament Malti wara l-elezzjoni ġenerali fejn insista li l-ħidma m'għandha tieqaf qatt sabiex il-Partit Nazzjonalista jkun partit rebbieħ mill-ġdid. Jiena rrid nerġa' illi kulħadd ikun fuq it-tmun jaħdem direttament man-nies ħalli inkomplu naħdmu il-qudiem. Fid-dawl tal-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista li se tkun qed issir aktar tard dan ix-xahar, Bernard Grech li kien l-unika li wera interess għal din il-pożizzjoni spjega illi l-ħidma tiegħu għaddejja ġmielja kif qiegħed jagħmel numru ta' laqat kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex ma' diversi kunsilliera u qal li bħalma għamel dejjem qed jagħti widen lil kumitati u organi fih dan il-partit filwaqt li insista dwar il-bżonn li jittieħdu numru ta' deċiżjonijiet mingħajr telf ta' żmien. Huwa żmien id-deċiżjonijiet, huwa żmien deċiżjonijiet għalin, deċiżjonijiet iksejn li hemm bżonn li jittieħdu jien m'għandix problema nkompli nieħu deċiżjonijiet kif ili nieħu u kif anke ħadd u sejjer inkompli nieħu. Bernard Grech spjega li f'sena u nofs kemm ilu li l-kap tal-Partit Nazzjonalista ħa numru ta' deċiżjonijiet li kellhom bżonn jittieħdu iżda insista li huwa biss mandat b'saħħtu li jkun jista' jagħmel il-bidliet illi jixtieq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq illi il-Partit Nazzjonalista lest jilqa' fih danu persuni li verament jixtiequ jagħmlu differenza kemm għall-partit kif ukoll għall-pajjiż filwaqt li insista li din il-ħidma trid issir mhux biss ma' nies ġodda iżda anke oħrajn li għandhom esperjenza. Filwaqt li Bernard Grech insista dwar il-bżonn ta' dixxilpina serja u saħaq il qatt ma xeħed il-problemi taħt it-tapit u għalhekk li jrid idawwar l-isfidi f'opportunitajiet sabiex dan il-partit ikun rebbieħ mill-ġdid. Il-Partit Nazzjonalista huwa partit illi għandu storja kbira, illi min irid jipparteċipa u jaħdem fih u jgħin fih anke b'mod volontarju jew politikament ikun qed jgħin il-partit. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar l-intervent li għamel fil-Parlament Malti il-President Ukren Volodymyr Zelensky fejn saħaq dwar il-bżonn li nagħtu kull sosten meħtieġ lil dan il-pajjiż sabiex fil-futur l-ebda pajjiż ma jgħidilu minn moħħu li għandu dritt li jinvadi pajjiż ieħor għad-detriment tal-ħajjiet taċ-ċivili u mhux biss. Intant l-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista se tkun qed issir bejn is-27 u 28 ta' Mejju fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista kif ukoll fis-sub-headquarters tal-Partit Nazzjonalista f'Tasannat Għawdex. Ta' fil-waqt li l-early voting se tkun qed tiġi organizzata fit-23 ta' Mejju kemm fid-Dar Ċentrali kif ukoll f'Tasannat Għawdex.